Laqa oħra laburista dominata minn ajjat isteriku u attakki negattivi kontra l-Partit Nazzjonalista. F'attività tal-Labor taħt it-tinda fil-Mosta, il-Ministru Ian Burch ħassi li kellu jmur lura l-passat u jqgħod jitkellem fuq l-2008 fil-waqt li kompla bin-narrativa negattiva sfrenata li tappella biss għall-eruq partiġani. Dak li ġara fl-2008 sal-2013 għadu ħafna relevanti għax il-gvern ta' Lorenz Gonzi jista' jerġa' jispiċċa fil-gvern aħrab lemmu ma ngħidlekx tagħmel għax ħassib il-laburisti hemmhekk. Minkejja li l-poplu għadu qed jistenna l-manifest elettorali laburista ġimgħa u nofs wara tħabbira tal-elezzjoni, Ian Burch għażel li attakka l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista fil-waqt li ammetta li ma jafx x'inhi d-differenza bejn tram u bandi bass. Il-problema u l-isfidi fuq it-toroq u t-traffiku jerġgħu jintroduċu il-bandi buses. Tawa isem modern, trackless train, ma nafx xi ħaġa. Aparti dan kollu Ian Burch beda letteralment beżza lil partitarji minn Bernard Gregg b'mentalità partiġana tal-passat fil-waqt li fl-istess nifs attakka lil laburisti li qed jgħidu li ma jridux jivvotaw. Ndur fuq il-laburisti, mhux fuq il-laburisti illi ikun hemm min jirrimarka f'xi servej tal-ħadd filgħodu. U wara ġurnata jaħrab mill-mistoqsijiet tal-medja, Roberta Bella tfaċċa taħt it-tinda viżibilment għajjien fejn infex f'attakk wieħed wara l-ieħor fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista b'retorika negattiva u mimlija negattività. Sansitra attakka lil Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Gregg minħabba l-fatt li pajjiżna spiċċa fuq il-lista l-griża tal-FATF mingħajr fl-ebda mument mammetta li r-reputazzjoni ta' pajjiżna spiċċat ħadet daqqa bħal din kawża tal-governanza ħażina ta' tmexxija tal-Labor. F'diskors ta' 20 minuta fl-ebda mument ma lissen kelma dwar kif u meta se jkun qed jiġi ppubblikat il-manifest tal-Labor fil-waqt li s-sokta bil-politika tal-aħna u luma politika tal-passat u ta' tfieħ ta' tajn.